Hemm bżonn li narfu x-xepp bejn is-sitwazzjoni li waslet għall-irvelli tas-7 Ġunju u dik kontemporanja. Dak kien il-messaġġ li twassal f'simpożju dwar is-7 Ġunju li marka ċentinarju minn din il-ġraja storika. Intqal li fi żminijiet diffiċli l-poplu Malti jingħaqad faqda nazzjonali fir-realizzazzjoni tar-realtà politika li kienu qegħdin jgħixu fiha. L-eks Ministru u eks Kummissarju Ewropew Tonio Borg, wieħed mill-kelliema fis-simpożju, stqarri li ma nistgħux nistabbilixxu l-motiv eżatt wara l-irvelli tas-7 Ġunju billi nkunu speċifiċi żejjed, anzi hemm bżonn li narfu li żminijiet kienu diffiċli u għalkemm kien hemm problema ta' ikel ma nistgħux nieqfu hemm. Dan ikkonfermah il-Prim Ministru Joseph Muscat li saħaq li minħabba l-inġustizzji li ħakmu l-pajjiż, il-poplu Malti ngħaqad kontra l-aġir tal-kolonja Ingliża. Qal ukoll li minn tfulitu kien affaxxinat dwar kif irvellijiet bħal dawn seħħew mingħajr lit tal-ebda mexxej. Żied jgħid li ħafna jqisu l-irvellijiet tas-7 Ġunju bħala l-bidu tal-mixja lejn l-indipendenza ta' Malta. Esprima wkoll id-diżappunt tiegħu kif l-irwol tan-nisa f'din il-ġrajja storika kien assenti għax ma ġiex iddokumentat. Fl-irvellijiet tas-7 Ġunju huwa dokumentat li mietu 4 min-nies immedjatament kif inġabret folla l-Belt Valletta waqt l-Assemblea Nazzjonali tas-7 ta' Ġunju 1919. Hemm possibilità wkoll li dawn l-irvelli ħadu l-ħajja ta' żewġ vittmi oħra li kienu fost il-feruti tal-irvellijiet u mietu ftit ta' żmien wara. Is-simpożju kien kompost mill-kelliema Tonio Borg, Alfred Sant, Godfrey Pirotta u Joe Frigieri.